Ninsab sodisfat li dak li tlabna liħt minn ġimgħat ilu ġie milquh mill-Kummissjoni Ewropea. Hekk stqarr il-Prim-Ministru Malti Joseph Muscat ftit tal-ħin wara li spiċċa s-summit fi Brussell u għal dan b'referenza 38 proposta li ġew adottati mill-Kummissjoni dwar l-immigrazzjoni illegali. Dan kien wieħed mir-riżultati li nkisbu fis-summit tal-mexxejja Ewropej fejn kienu aċċettati 38 rakkomendazzjoni wara l-isforz konġunt li għamlet Malta m'14 il-pajjiż ieħor. Il-fatt li l-kunċett tal-immigrazzjoni illegali ġie inkluż fil-politika Ewropea d-difiża u s-sigurtà minnu nnifsu diġà huwa pass ferm importanti. Iżda dan mhux biżżejjed, issa jmiss li dawn jiġu implementati fi żmien qasir. Naħseb li bdejna tajjeb li huwa pass il qudiem għadna ma wasalniex, ma naħseb li irnexxilna l-miri li kellna f'Ottubru li għadda u anke rnexxilna issa li l-Unjoni Ewropea norbtuha li jkun hemm time frames ta' meta jiġu mwettqa dawn l-affarijiet, naħseb li huwa pass importanti l qudiem ferm iktar milli nkiseb minn kull gvern ieħor fis-snin li għaddew. Malta kisbet ukoll aktar fondi minn żewġ inizjattivi li ammontaw għal 8.7 miljun euro biex jintużaw għall-immigrazzjoni illegali. Dan biss ftit jiem wara li nkisbu 10 miljun euro oħra allokati għal dan il-qasam. Dwar l-Effective Return Policy l-Unjoni Ewropea se tkun qed tgħin lil pajjiżi bħal Malta biex tibgħat l-immigranti lura f'pajjiżhom jekk ma jkollhomx dritt tal-ażil. Tant li anke se tingħata għajnuna fuq titjiriet mill-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq fuq l-importanza li tingħata għajnuna lil-Libja biex issaħħaħ is-sigurtà tal-fruntieri tagħha. Sinjal inkoraġġanti ieħor kien dak li l-awtoritajiet Libjani żammew opra tal-baħar milli taqsam fi bħra oħra. Iżda l-prova reali se tkun fis-sajf li ġej fejn se naraw fil-prattika is-soluzzjoni minn dan kollu. Dak li tħallna lih ħriġna bih. Progress sar u ma naħsibx li dan seta' jkun possibbli kieku ma konniex sodi f'Ottubru li għadda. Tem jgħid il-Prim Ministru Joseph Muscat.